Is-saqaf tal-parti l-antika tas-Sakra Infermerija f'Dar il-Mediterran se jkun restawrat. L-analiżi fuq dan il-proġett diġà saret u l-pass li jmissu li jinbdew ix-xogħlijiet. Il-perita Amanda De Giovanni mid-Dipartiment tar-Restawr spjegat li hemm partijiet tal-post li għandhom bżonn attenzjoni immedjata. Bħala totalità tagħha qiegħda f'kundizzjoni pjuttost tajba, però hemm madwar 10 travi tal-injan fejn l-irjus tagħhom huma kompletament degradati minħabba kwantità ta' ilma li rċivew tul iż-żmien. Il-parti li se tkun restawrata għandha valur storiku kbir minħabba li tesponi stil ta' bini li jmur lura għall-1574, is-sena meta l-kavallieri bnew is-sala biex isservi bħala sptar. De Giovanni qalet kif dan huwa xogħol delikat anke minħabba d-deċiżjonijiet li ttieħdu dwar kif għandu jsir ir-restawr. L-idea hi li dawn it-travi jiġu konsolidati fil-post, mhux l-idea li jinbidlu travi u jsiru ġodda, imma li nikkonsolidaw il-materjal oriġinali li għatanna. Dan ix-xogħol se jsir b'investiment ta' 670,000 euro minn fondi tal-Unjoni Ewropea. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borg irrimarka l-lok strateġiku li għandu dan il-wirt storiku. Fakkar ukoll kif l-inħawi qed isiru proġetti oħra ta' restawr grazzi għal fondi Ewropej bħal Forti Sant'Angelo u Sant'Irmu. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis irrimarka l-importanza turistika li għandu l-post. Zammit Lewis ħabbar ukoll kif f'Jannar pajjiżna se jara 700 turist Franċiż li se jżuru pajjiżna għal konferenza ta' kumpanija tal-karozzi Ġermaniża, ħaġa li fi kliemu tkisser l-istaġjonalità ta' pajjiżna.